Dan huwa Anthony Rossi li ta' 61 sena b'kombinazzjoni sar jaf li huwa marid bil-kanċer fil-Musrana. F'intervista esklusiva ma' One News, Anthony Rossi jirrakkontana l-istorja tiegħu. Irċevejt l-screening invitation għal-bidu għal-mejta, mbagħad wara ħabib tiegħi raġa qalli biex nagħmel il-testing, għamiltu testing. Ir-riżulta li kelli traċċi tad-dem mal-ippurgar, imma l-każ tiegħi kien li sabu li kanser. Mill-2013 li hawn ta' kull sena National Screening Unit jibatu għal eluf ta' persuni li l-età tagħhom tvarja bejn is-57 u 68 sena sabiex jagħmlu dan it-test. Sa issa dan il-unit irnexxielu jilħaq aktar minn 96,000 persuna, fejn minn dan in-numru kien hemm 114 persuna marida bil-kanċer fil-Musrana. Anthony Rossi jirrakkontalna li permezz ta' dan it-test laħaq il-kanċer fi stadju bikri. Sabu li kanser li lħaqtu mill-bidu, għamilt operation ftit xhur wara l-operation ir-riżulta wkoll li ma kelli bżonn nagħmel ebda iktar testijiet bħal kimoterapi jew radioterapi u evitajt ħafna komplikazzjonijiet wara. Il-kanċer fil-Musrana hija marda sikta li tiżviluppa bil-mod permezz ta' feluli li jinsab ġol Musrana l-kbira. Il-konsulent fis-saħħa pubblika Dr. Stephanie Xwiereb spjegat ma' One News illi t-test isir permezz ta' kontenituri li jintbagħat id-dar ta' min ikun irċieva l-invit. Kontenitur sempliċi fej persuna taqbad kampjun żgħar tal-ippurgar u tibatunna biex aħna fil-laboratorju infittxu traċċi dem tal-ippurgar. Dan importanti għax imbagħad min ikollu riżultat pożittiv aħna nirriferuh għal testi ieħor li huwa l-kolonoskopija fej permezz ta' dan jista' jiġu identifikati felul li jitneħħa u anke ċertu tip ta' felul li kieku tħalli jiżviluppa għalhekk f'kanċer. Anthony Rossi jappella lil pubbliku sabiex kull min jirċievi dan l-invit jaħtaf l-opportunità u jagħmel it-test. Huwa ħafna importanti tagħmlux kif għamilt jien fil-bidu li għalmejt l-invitation għax kieku ma għamilx it-tieni, meta ċevejt it-tieni kieku llum il-ġurnata l-probabilità tiegħi huwa li l-kanser kiber ġo fija u probabbilment laħaq avvanza ħafna. U nappella li kull min jirċievi l-invitation mill-screening program jagħmel it-test. Għax hemmhekk tista' tilħaq il-kanser mill-bidu u jekk tilħu mill-bidu ċansis huma għolin ħafna li salva.